Il-Ministru Carmelo Abela ma jafx bl-attakki li kien hemm f'dawn l-aħħar jiem fuq diversi media fosthom dik tal-Partit Nazzjonalista intenzjonati biex jiminaw il-ħidma tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Mhix qed nara li tisiru attakki fuq il-medja, jiġifieri ma nafx għal attakki ma nafx għal attakki qed irreferi. Intant l-istess Ministru ma kommettix ruħu jekk jaqbilx ma dak li qal l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista li saritlu mit-Times of Malta. Joseph Muscat ta' intervista ġie mistoqsi fuq il-ħsibijiet tiegħu u naturalment ta' l-ħsibijiet tiegħu li wieħed jista' jaqbel u wieħed jista' ma jaqbilx. Turija ċara li Abela ma jrid jieħu ebda pożizzjoni fir-rigward ta' dak li qal Muscat f'din l-intervista fejn għamilha ċara li Robert Abela huwa kontinwità tiegħu. Minkejja li Joseph Muscat fl-2019 kien ivvutat bħala l-iktar politiku korrott, minkejja l-konklużjoni jibsa tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja u minkejja l-grey listing tal-FATF, Robert Abela xorta waħda qed jibqa' jażel li jżomm l-istess riċetta ta' Muscat u saħansitra jibqa' mwaħħal miegħu. Il-Ministru Carmelo Abela ħassu skomdu wkoll jgħid lil min iffavorixxa fl-elezzjoni għal mexxej ġdid Laburista illi saret fl-2019. Ovvjament imbagħad kelli nagħti deċiżjoni tiegħi meta jien mort nivvota, l-vot kien sigriet. Dan qed ikompli joħroġ aktar fil-beraħ il-qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista. Ta' min wieħed iffakkar fil-post li kien tefaq huwa stess fuq il-medja soċjali meta kien qal li lest jaħdem spalla ma' Chris Fern għal ġita Malta u tal-Partit Laburista. Mistoqsijek jiġħaġġ il-fatt li fl-istess intervista Joseph Muscat ikkonferma li waqt il-kampanja tal-mexxej Laburista il-mara tiegħu Michelle Muscat ħadmet biex jirbaħ Robert Abela. Carmelo Abela għażel ukoll illi ma jikkummentax. X'jagħmel ħaddieħor dik jara ħaddieħor jiena responsabbli ta' x'nagħmel jiena. Desiree Grek, Alnet News.